Is-salm li qrajna l-ġimgħa l-oħra, Salm 44. Kien hemm dan il-vers li huwa wkoll ikkwotat mill-Apostlu Pawlu fir-Rumani kapitlu 8. Iva, minħabba fik, aħna maqtulin il-jum kollu u magħdudin bħala naċ għal-qatla. Magħdudin bħala naċ għal-qatla. Naġa hija annimal dolċi, ġwejjed, innoċenti. Ta' konna żgħar, missieri kien irabbi xi żewġ naġiet għal-ħalib u hekk. Kien ikollhom il-ħrief. U l-ħrief minn ħrief żgħar jikbru jsiru raqra hekk ta' naġa żgħira. Imbagħad missieri kien ibieħhom. Kien jiġi dan, jieħu naġa, tara dan l-annimal jinfiret minn ommu u jittieħed għal-qatla. U xena li għadha timpressjonani sa ġurnata tal-lum. Kien jiġi biżżiemed dak il-karattur u mbagħad jabbihom fuq wara il-merguri. Għaliex Alla jippermetti lill-uliedu li jħobb biex ikunu bħal naċ mogħtijin għall-qatla. Aħna nifhmu li meta nkunu mqarbin fil-mixja tagħna, Alla l-missier jilħaqna bis-saw tad-dixxiplina tiegħu għal-ġitan. L-affarijiet ma ġunux tajbin ħas-soltu, imma inħossu d-dixxiplina tiegħu. Ma xi ngħidu għal dak iż-żminijiet meta l-affarijiet jiġuna ħżiena fejn Alla jakkisna mhux għax nkunu għamilna l-ħażin. Imma avvolja nkunu qegħdin ngħixu tajjeb u fedelment miegħu. Ħares lejn il-ħobs u l-inbit, ivvjaġġa lura fi żmien 2000 sena. Ħares fuq dak is-salib li Ġesu imdendel ma' dak il-kruwa ta' salib. Għaliex qiegħed hemm? Għaliex il-batija? Għaliex it-tajjir tan-nies? Għaliex Alla l-missier stess insieħ f'dak il-mument. Nistaqsikom, għax forsi Ġesu kien għamel xi ħaġa ħażina ma kienx miexi fir-rieda tal-missier? Ġesu dejjem mexa fir-rieda tal-missier. U minkejja f'hekk, Ġesu kien qiegħed ibati, anzi, ħanpoġġiha mod ieħor. Għaliex Ġesu kien fiċ-ċentru tar-rieda t'Alla, Ġesu kien imdendel fuq dak is-salib fid-batija. Punti, dan huwa s-sem tagħna wkoll id-dixxiepli ta' Ġesu Kristu. Aħna imsejħin biex imbagħtu għalih u għall-privileġġ tagħna illi mbagħtu għall-isem tiegħu. Minħabba fik aħna maqtulin il-jum kollu. Ħalli biss u nieqafaw ma niddubitawx mill-ħmiena t'Alla meta nkunu għaddejjin minn fażi kera f'ħajjitna. L-imgħallem tagħna ma ddubitax, imma reħa ruħu f'idejn il-missier. Missier f'idejk inneħħi ruħi. U Ġesu ma kienx iddiżappuntat. Ġesu llum huwa fil-glorja. U aħna ma nkunux iddiżappuntati jekk anke fl-agħar żmien ta' ħajjitna nerħu ruħna fit-tjieba tal-Alla missier.